Jeżistu każi fejn il-ġenituri jafu jsibuha diffiċli jkattru fit-tfal l-interess lejn il-letteratura minn età żgħira. Biex wieġeb għal dan, l-organizzazzjoni Graphic Novels Library Malta ħarġet bl-inizjattiva ta' edukazzjoni permezz tal-graphic novels jew aħjar il-comics. Inizjattiva li qed issir waqt sessjonijiet ta' qari tas-sejjer permezz tal-comics għal tfal ta' etajiet differenti. Spjegalna aktar dwar dan iċ-chairman tal-organizzazzjoni Ryan Xikluna. Bażikament lan tagħna huwa li nipprovowu il-comics as an educational medium. Nindaħluhom iktar fil-libreriji, fl-iskejjel, teachers jużawha waqt il-lesson plans tagħhom. Din inizjattiva tagħmel parti mill-istrateġija tal-litterizmu bil-ħsieb li jitrawhem aktar l-interess lejn il-qari kemm fit-tfal kif ukoll l-adulti. Permezz ta' din l-inizjattiva ktieb li huwa meqjus diffiċli jinbidel f'wieħed li kapaċi jinftiem minn kulħadd. Eżempju ta' dan in-novella klassika Les Miserables. Hawnhekk għandek storja fejn inti anke għal minnu adult ħajsiba naqa' diffiċli ma tintroduċuha f'medium li huwa sempliċi fejn inti għandek just visuals u anke l-kliem u dak li jkun ħaj jifhem mhux just mill-kitba kif ukoll mill-xed jiġri fl-istampa, l-behavior tal-karattru, eċċetera. Biex jitqajjem aktar interess lejn dan il-ġeneru letterarju, ikunu organizzati numru ta' workshops fejn it-tfal stess jikkreaw il-komik tagħhom. Biex jikber l-interess fil-kotba fost il-familji u tfal, l-NGO għandha interess li testendi sessjonijiet tagħha għall-adulti. Intant Ryan spjegalna każ ta' tifel li jattendi għal dawn is-sessjonijiet. Kien hawn tifel li ta' bil-fors literalment m'għandux ħajra jaqra u għatlu jinteressawk superheroes u da mal-ewwel xalu għajnija. Mal-ewwel għatlu feqrin mar iġibhom u mal-ewwel isma' darri daħan naqra. U minn dakinhar nispera li jien li jkompli jiġi għal sections li ħanamlu. Jidher ċar li dan it-tifel ma kienx eżempju rari, hekk kif żjara f'waħda minn dawn is-sessjonijiet stajna niġdu l-entużjażmu u l-gost tat-tfal meta f'idejhom kellhom il-ktieb.